Għalina il-politika għodda biex inkomplu nwettqu l-ġid. Dan kien is-sentiment ewlieni tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela waqt attività politika bħala parti mill-kampanja elettorali bit-tema is-saħħa lil Maltin. Hawnhekk il-Prim Ministru Robert Abela fakkar kif mill-imsida ħarġu persuni bħal José Ellul Mercer bi prinċipji favur il-ħaddiema, l-istess prinċipju li jħaddam b'tant saħħa il-Partit Laburista. Dwar l-imsida Dr. Abela tenna kif issa trid titlesta l-iskola l-kbira flimkien ma' aktar proġetti ambjentali fosthom dak ewlieni tal-imsida Creek. Il-proġett illi se jsir hawn irrevedejnieh biex inkun jinkludi ġewwa fih spazju miftuħ li huwa ferm akbar milli kellu jkollu qabel. Grazzi wkoll hawnhekk għall-insistenza u l-kontribut proattiv tal-Kunsill Lokali. Grazzi lilkom minn qalbi. U da tal-imsida se jkun l-ewwel proġett infrastrutturali li jinkorpora ġo fih ftehim għal 10 snin minn meta jitlesta biex isir xogħol fih ta' manutenzjoni. Jiġifieri mhux biss jitlesta il-proġett imma niżguraw illi meta jitlesta jinżamm fi stat tajjeb ta' manutenzjoni. Il-Prim Ministru aċċenna għal ħidma tal-Gvern favur il-ħaddiema fosthom brat ta' qatt storikament fl-aktar livelli baxxi, żieda ta' impjiegi ta' kwalità. L-ekonomija tagħna ħolqot impjiegi ta' kwalità. 9 minn kull 10 Maltin illi daħlu fis-suq tax-xogħol f'dawn l-aħħar 10 snin kienu managers, professjonisti, jew nies illi jokkupaw karigi tekniċi. 9 nitkellmu minn kull 10 ta' żieda ta' karigi illi kellna f'dawn l-aħħar 10 snin. Il-Prim Ministru semma wkoll il-politika ta' stabilità imħadna minn dan il-Gvern fosthom anke billi żamm il-prezzijiet ta' enerġija stabbli quddiem il-gwerer dinjin li ddominaw u l-isfida tal-pandemija. Dan flimkien ma' ħemel ta' miżuri oħrajn fosthom iż-żieda fil-paga minima nazzjonali, ftehim li l-oppożizzjoni ibbojkotjatu u anke ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa u ħafna iktar. U għalhekk illi kif wedna fil-manifest elettorali se nkunu qegħdin innaqsu l-income tax biex ngħinu bis-saħħa lil familji middle class. Familji middle class li bdilna l-mod kif jgħixu f'dan il-pajjiż. Jekk qabel kienu jħallsu għat-trasport tal-iskola, illum dak jħallsu l-Gvern. Jekk qabel kienu jħallsu l-miżati tal-eżamijiet, illum dawk jħallasom il-Gvern. Jekk qabel kienu jħallsu għat-trasport pubbliku, dak illum huwa b'xejn għal kulħadd. U dak it-tip ta' appoġġ mhux biss se nżommuh imma se nżiduh. Iva, żidna children's allowance imma lil ġenituri bit-tfal li jkomplu jistudjaw f'livell post-sekondarju 50 jiem oħra se nagħtuhom l-ewwel pagament ta' 500 euro fis-sena. L-ewwel minn 3 pagamenti ta' 500 euro kull wieħed. Hawn il-Prim Ministru rema wkoll ir-retorika tal-Oppożizzjoni dwar din l-għajnuna. U ħalluhom jgħidu tal-Oppożizzjoni illi qed tirċievu l-pagamenti għax-ġej elezzjoni. Niggarantilkom li sen oħra ma jkunx hemm elezzjoni u nagħtukom ferm aktar milli se nkunu tajnikom sa issa. Madankollu l-Prim Ministru appella li kif ħaddieħor qed iwegħed li jagħmel gwerra qaddisa kontra l-Laburisti jistenna li flimkien inkomplu b'aktar ħidma moqodin u kalmi favur il-pajjiż.